Anzjan ta' 82 sena minn San Ġwan weġġa serjament wara li waqa' minn għoli f'residenza fi triq Birkirkara f'San Ġwan. Il-kasa 2 wara nofsinhar għal-ħabta tal-24 meta r-raġel waqa' waqt li kien qed jalef l-annimali. Fuq il-post isejjaħ tim mediku u r-raġel ittieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza u ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi serji. Dwar il-każ inħatret inkjesta maġisterjali u l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Mara ta' 25 sena li kienet passiġġiera fuq mutur ġarbet ġrieħi serji f'inċident fis-Siġġiewi. Il-każ seħħ illum għal-ħabta tas-sija fi triq Blat il-Qamar. Min sħarriġ preliminari li sar irriżulta li seħħet ħabta bejn mutur missjuq minn raġel ta' 27 sena mir-Repubblika Ċeka u vettura pick-up mistjuqa minn raġel ta' 46 sena mill-Mosta. Ma' raġel ta' 27 sena kien hemm ukoll mara ta' 25 sena ukoll mir-Repubblika Ċeka. B'konsegwenza ta' dan l-inċident mutur ieħor li kienet jinstaq minn raġel ta' 26 sena mir-Repubblika Ċeka tilef il-kontroll u waqa'. Fuq il-post issejħu tim mediku u ambulanza li ħadet tliet persuni li kienu fuq il-muturi l-Isptar Mater Dei sabiex jingħataw il-kura meħtieġa. Aktar tard il-mara ġiet iċċertifikata li qed issofri minn ġrieħi serji filwaqt li l-kundizzjoni tal-irġiel għadha mhux magħrufa. Bil-każ ġie infurmat il-Maġistrat tal-Assa Leonard Caruana li fetaħ inkjesta filwaqt l-investigazzjoni tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Kmieni dalgħodu seħħ argument bejn diversi persuni fit-triq San Ġorġ f'San Ġiljan il-każ seħħ għal-ħabta tal-4:15 meta qam argument bejn diversi irġiel li fih allegatament intużaw xabla u oġġett tal-ħġieġ. Fuq il-post issejjaħ tim mediku biex jassisti u numru ta' ambulenzi li ħadu Libjan ta' 36 sena Iranjan ta' 24 sena Ingliż ta' 28 sena u raġel ieħor l-identità tiegħu għadha mhux magħrufa. L-Isptar Mater Dei għall-kura huma ġew iċċertifikati li sofrew ġrieħi gravi. 5 barranin oħra qed jassistu lill-Pulizija fl-investigazzjonijiet dwar il-każ inħatret inkjesta maġisterjali. Żagħżugħa ta' 21 sena ndarbet gravi wara li kienet involuta f'inċident ta' traffiku f'Ħall-Kirkop. Il-każ seħħ illum għal xi 8:15 ta' filgħodu fi triq l-ewwel titjira 1915. Min sarriġ preliminari li sar irriżulta li seħħet ħabta bejn 3 vetturi, misjuqa minn Rumena ta' 21 sena residenti l-Gżira, karozza misjuqa minn raġel ta' 36 sena minn Ħallija u karozza misjuqa minn mara ta' 46 sena miż-Żurrieq. Fuq il-post issejjaħ tim mediku u ambulanza li ħadet lil Rumena l-Isptar Mater Dei sabiex tingħata l-kura meħtieġa. Aktar tard ġiet iċċertifikata li qed issofri minn ġrieħi gravi. L-investigazzjoni tal-Pulizija għadhom għaddejjin.